fl-2008 Gonzi Pien wedek li l-wejt Ingliss jispiċċaw. Qegħdin ngħidu li se nattakkaw il-problema tal-istennija u naħdmu biex il-wejt Ingliss jispiċċaw. Wara li rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-2008, Gonzi Pien ma wettaqx dak li wedek. Ħalla l-wejt Ingliss jiżdiedu. M'għamel xejn biex isolvi n-nuqqas ta' sodod fl-isptar. Ilu 24 siegħa fuq biċċa striċċa, diżastru. Qed nitkellem b'qalb maqsuma. Mara ta' 94 fuq striċċa, 16 siegħa. Is-seba' 7500 pazjent fil-kurutur ivarjaw anywhere bejn nof siegħa tistenna fuq stretcher u numru ta' sijat. Kolla fuq l-istriċes kienu n-nies fil-nofs u fil-ġinu. Imħalta, irġilu nisa. Insem bil-horror stories fil-accident and emergency. Tant kienu pakkjati fuq xurxin, illi taħdera ir-remetta fuq. Sodda ġasala memx available u ħalla winna fuq stretcher fil-emerġenza. Le, le, memx sodot. Kull pazjent li għandu bżonni meta sodda ġol isptar Mater Dei, jina ta' sodda ġol isptar Mater Dei. Mejta l-axħar b'kanser iħallini mill-erba' ta' wara l-ofsinhar sa' 6 ta' filgħodu fuq striġġa ġol emerġenza. Qed li hija miet fil-kuritur, għandu 50. Fil-kuritur tal-emerġenza diżorganizzazzjoni sħiħa hemm. Inna li qtajni għall-problema tan-nies jistennew fil-kuruturi għadhom iġibuha fuq it-television. Meta kont ċempilt kienet qalki x'li tidna nagħmlu sinjura għalt mhux tistenna trid. Imma jistaw jizzomblu ġieħu, għaxi il-medicina tibqa ħuda sa' kem jibba ta' għalik. Għallu l-għamma l-fejn bla s-sena sħiħa medicina għalxej. Waiting list ta' 3 snin u nof. Terħaq mux timbaram? Tisa xur nistenna jena biex namel l-marra jena. Bħala sptar akut, Mater Dei qed jiffunzjona b'mod eċċellenti. Miġuwa, miġuwa ħafna. Illum vera disperata, illum qasam il-ċej, vera disperata kont, ma nkunx nista' nimxi. Jiena naħseb illi n-nies rejnu jinsew. N-nies jinsew. Weda oħra kbira ta' Gonzi Pien miksura. Falliment ieħor kbir ta' Gonzi Pien. Intlest li terġa' tafdaħ għal 5 snin oħra.